Sintja Zerafan selmilkom nilqakom għana l-programm ieħor rappreżentat lilkom fuq Radio Malta il-Post ċittadin. Jina se nibda nkun magħkom kull nhar ta' erba' f'dan il-ħin għall-programm il-Post ċittadin fil-programm tagħna llum fil-fatt se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-Malti u l-proposti li hemm biex ikollna eżami ieħor, il-Malti għall-barranin. Magħna fl-istudju għal din id-diskussjoni bħalissa għandna lid-Direttur Ġenerali tal-Edukazzjoni Sur Stephen Kakija aktar tard jingħaqad magħna Dr. Adrian Grima, Senior Lecturer fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Sur Kakija l-ewwel qed insellimlek u grazzi li tinsab magħna għall-programm tal-lum. Is-semmija tagħna ngħidulkom bħal dejjem jekk tixtiequ tingħaqdu magħna ninsabu f'xandira diretta n-numru tat-telefon 2291-3395 jew 2291-3396. 2291-3395 jew 2291-3396. Nistgħu ngħidu li bħalissa kienet għaddejja xi ftit ta' kontroversja dwar din il-proposta tal-Gvern biex minn barra l-eżami tas-sekk tal-Malti ikun hemm eżami ieħor tal-Malti bħala lingwa barranija. Sur Kakija, x'qed ikun propost eżattament? Iktar nifoka fuq l-eżami l-iskop huwa fuq is-suġġett per se, fuq it-tagħlim tal-lingwa u l-iskop kien wieħed sempliċi li naħseb m'għandux ikun lokal polemika għaliex se jsaħħaħ il-Malti u jifrex il-Malti għand iktar nies. U l-idea hi li għal persuni barranin li jew jgħixu Malta jew għal xi raġuni oħra jgħixu Malta, ikun hemm il-possibilità li huma jsegwu kors studju tal-Malti bħala lingwa barranija. L-idea hija li tkun biss, din ir-rotta tkun biss għal persuni barranin. Dik forsi li qajmet il-polemika li forsi ma ftemmitx mill-ewwel jew inkella ma ġietx ikkomunikata b'mod ċar, ħajdu hekk hemm nagħtu benefiċċju tad-dubju, imma naħseb issa li xu ġiet ċarat mod ċar ħafna m'hemmx lokal misinterpretazzjoni u ma nistax nifhem għalfejn għandu jkun hemm polemika fuq xi ħaġa li ħadd tippromovi l-Malti ħafna iktar anki mod internazzjonali. Naturalment lejn qatt wkoll Dr. Grima jkun jista' jgħidilna aktar it-tħassib li hemm min-naħa tal-Għaqdiet tal-Malti, kien hemm anke awturi li waslu l-ħsibijiet tagħhom dwar din il-proposta, però il-Ministru tal-Edukazzjoni kien qal waqt konferenza tal-aħbarijiet li dan qed isir biex tissaħħaħ il-pedagoġija tal-Malti. F'liema sens? Fis-sens illi l-Malti jkun jista' jasal bħala tagħlim lill-iktar firxa wiesa ta' studenti, ta' żgħażagħ, ta' persuni. Nixtieq niġbed l-attenzjoni li l-Malti bħal lingwa barranija diġà qed issir forum differenti f'istituzzjoni differenti. Fin il-passat riċenti tiegħek kien l-EMCAS. L-EMCAS hemm programm billi hemm numru sostanzjali ta' studenti barranin u billi f'ċertu livelli il-Malti huwa obbligatorju li jkun parti mill-programm, il-korsijiet mill-level 1 sa level 3 skont il-qafas tal-kwalifiċi. Kien hemm sitwazzjoni fejn studenti Maltin kienet jieħdu programm sħiħ l-sijat ta' studju wkoll bil-Malti u waqt l-istudenti barranin kienu jkunu eżentati. Minflok għamilna hekk iddeċidejna li l-studenti barranin minflok il-Malti ovvjament li kien huwa tal-livell always għalihom għaliex ma jafu xejn dik il-lingwa, inħoloq programm ta' Malti bħala lingwa barranija u qed jiġi mgħallem hemmhekk. Bekk il-Malti anke bħala pedagoġija wasal għand iktar studenti li wkoll f'każ ta' pajjiż li fir-realtà ġdida tagħna qed isir dejjem iktar multikulturali. Naseb huwa taġid tal-integrazzjoni f'pajjiżna li konna l-barranin jafu li għall-inqas qed jibdew jitlu fil-kultura Maltija li kif nafu l-lingwa hija parti intrinsika u importanti ħafna tal-kultura tagħna. Il-Ministru kien qal ukoll li huwa konċernat tal-fatt li għandek 3 minn kull 5 studenti biss li jgħaddu mill-low level tal-Malti mill-eżami tas-sekk. Allura dan ifisser li jset il-każ li dan qed isir biex ikollna aktar studenti li jgħaddu mill-Malti? Mhux il-każ, jiġifieri il-referenza li għamel fuq is-sekk naħseb il-Ministru jirreferi għat-tieni parti tal-polemika li forsi qalet. Għaliex naħseb is-suġġett fl-opinjoni tiegħi, ovvjament wieħed jista' ma jaqbilx miegħi ma il-kwistjoni tal-Malti bħala lingwa barranija naħseb għandha tkun ċara għal min qiegħed dak is-suġġett u m'għandux ikun hemm issue. It-tieni parti tal-polemika ngħidu hekk hija marbut mal-fatt li hemm il-proposta li jkun hemm rotta oħra tal-Malti li nistgħu ntuha diversi smijiet, nistgħu ngħidu Malti applikat, Malti funzjonali, imma li tkun
tasal għal livell 3 fuq qafas Malta kwalifiċi, imma ma jkunx ikun differenti mis-sekk, ikun mhux għax huwa inferjuri jew inqas, imma l-iskop tiegħu huwa differenti. L-iskop ta' din ir-rotta hija biex tipprova tilħaq dak l-istudenti li llum il-ġurnata s-sistema r-raġunijiet oħra qed tfallihom. U qed ittihom rotta għal dak l-istudenti li partikolarment li jitlu fid-dinja tal-istudju vokazzjonali fil-livell post-sekondarju li jistgħu jitlu permezz din ir-rotta u hekk jitalmu il-Malti anki sa livell 3 fuq qafas Malta kwalifiċi. Illum dawn l-istudenti qed infalluhom, nkunu straight u ċari qed infalluhom. Qed infalluhom għax mhux qed ikunu jistgħu jidħlu għall-edukazzjoni terzjarja. Qed jidħlu. Qed jidħlu jkunu eżentati. Le, qed jidħlu fil-livell post-sekondarju, imma f'ħafna każijiet qed ikollhom jerġgħu jagħmlu sena sentej mill-ħajja tagħhom biex jippruvaw jilqu il-livell 3 illi ma laħqu fl-iskola sekondarja. Biex nagħti eżempju ċar, il-Malti f'livell 3 tal-qafas Malta kwalifiċi diġà qed jingħata u jingħata ħafna snin fl-MCAS, pereżempju, fi dawk studenti illi għaddhom is-sistema sekondarja għal raġuni oħra ma ġabux il-kwalifiċi tas-sekk, reġgħu għamlu sena, sentej, 3 snin skont kemm idumu. Biex ġabu l-Malti. Ġabu diversi suġġetti inkluż il-Malti f'livell 3, permezz dak il-livell mhux kulħadd se jilħu, imma numru sostanzjali jilħuh, uħud minnhom daħlu fid-dinja tax-xogħol permezz ta' dak il-kwalifika, oħrajn komplu jistudjaw l-MCAS f'livell 4, saħansitra livell 5, saħansitra livell 6 li huwa degree. Jiġifieri sena l-oħra 15% ta' studenti li ġabu degree fl-MCAS kienu bdew f'livell 2 fl-MCAS, jiġifieri kienu ħarġu mill-iskola mingħajr il-kwalifiċi fosthom il-Malti permezz tar-rotta oħra li l-iskop tagħha mhuwiex żgur li tirreplika s-sekk, li s-sekk għandu l-iskop tagħha dak se jibqa' se jiġi msaħħa u se jibqa' kif inhu. Imma għal numru ta' żgħażagħ studenti naħsbu li hemm bżonn rotta oħra li għandha skop differenti. Għal numru ta' studenti qed ngħidu għall-istudenti barranin. Le, qed nitkellem anke għal studenti Maltin f'dan il-każ. Qed nitkellmu issa fuq l-idea li jkun hemm is-suġġett tal-Malti sekk, is-suġġett tal-Malti bħal-lingwa barranija kif spjegajna, u mbagħad hemm l-idea li jkun hemm kif issemma wkoll fil-press release, is-suġġett ta' Malti ħanejdu hekk applikat biex nużaw espressjoni li sem ovvjament għadha mhux illi hemm twassal studenti illi jitlu fir-rotta vokazzjonali fil-livell post-secondary. Eventualment 3 tipi ta' eżamijiet ta' Malti. Malti tal-lingwa barranija hija ċara, ma biex niċċara darba dejjem, hija ċara li għal studenti barranin full stop. U din tal-Malti applikat għadu ma ħareġ xejn dwar u xejn. Hemm diskussjoni ta' dejjin, hemm diskussjonijiet x'ismu nifhem illi ovvjament irid ikun hemm distinzjoni ċara bejn il-Malti sekk u l-Malti applikat, u ovvjament x'ikun relevanti għal istituzzjoni post-sekondarja biex jaċċetta xi ħadd biex jidħol fih, hija deċiżjoni ta' dik l-istituzzjoni. Il-mistoqsija hija jekk hux ħanbaxxu l-livell tal-Malti, però ħanidħlu fiha aktar tard għaliex ingħaqad magħna. Biex nagħlaq fuq din, żgur mhuwiex il-każ assolutament, jiġifieri mhux il-każ illi xi ħadd jista' jixxortkat is-sistema. Isu biex wieħed ma jilħaqx dak il-livell, allura nagħmlu xi ħaġa biex nilħqu l-livell. Le, l-iskop huwa illi biex xi ħadd jilħaq il-livell 3 tal-Malti mhux bil-fors ir-rotta tal-sekk. Il-livell 3 tal-Malti jeżisti f'istituzzjoni bħal-MCAS, nerġa' ngħid, ifi mhuwiex fl-ebda ħin fil-qafas Malti tal-kwalifiċi regolat bil-liġi permezz tal-Kummissjoni Nazzjonali konċernata qatt ma tajt li level 3 huwa bil-fors is-sekk. Li ngħidu ovvjament li dan mhux se jirreplace is-sekk u jekk inti qed tidħol l-università jew junior college jew postitora tit il-Malti sekk kif bħalissa m'għandna l-ebda problema mhix issue. Imma hemm numru ta' studenti illi iktar jagħmel sens, iktar se jitalmu l-Malti. Il-Malti se jagħmel iktar sens għalihom, se jkun iktar relevanti jekk jieħdu rotta oħra li hija differenti u l-ebda skop li jkun Inkluż studenti Malti. Ma hemm l-ebda skop u ħsieb li jkun għax ikunu qed ngħidu forsi studenti Maltin li huma English speaking u allura jisek huma partikolarment studenti Maltin li bħalissa jew mhux qed joqogħdu għall-eżami tas-sekk, jew inkella l-eżami tas-sekk għalihom il-relevanza tiegħu ħaned hekk mhuwiex kbir ħafna minħabba n-natura ta' kif inhu mfassal dak il-programm. U partikolarment dak l-istudenti li jixxu jitlu fil-rotta vokazzjonali
fil-permezz tal-MCAS u l-ITS illi il-Malti li jkun iktar relevanti għal bżonnijiet tagħhom u l-istudju tagħhom anki fir-riforma li ħadd issir fl-iskejl sekondari biex jitlu iktar suġġetti vokazzjonali u applikati. Iktar se jagħmel sens għalhekk. Allura it-tir tagħna huwa nimmotivaw iktar studenti li llum uħud minnhom żgur mhumiex motivati lejn dan is-suġġett, nimmotivaw iktar studenti li jaraw ir-relevanza u importanza tal-Malti għal dak li qed jagħmlu fid-dinja tagħhom dak il-ħin. Diġà kellna semmi għal ixtaqgħu jgħidu tagħhom, però ħandaħal mill-ewwel Dr. Adrian Grima, nsellimlek l-ewwel Dr. Grima u grazzi li tinsab magħna. Dr. Grima huwa Senior Lecturer fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Dr. Grima, diversi jaqdiet tal-Malti u persuni li għandhom il-Malti għal qalbhom inkluż anke awturi Maltin u raw it-ħassib tagħhom għal din l-introduzzjoni tas-suġġett tal-Malti bħala lingwa barranija għal din il-proposta. Saħansitra anke l-kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta, Dr. Bernard Mikallef, kien qal li jekk se nagħtu din l-għażla ser tkun daqqa kbira għall-ewwel lingwa uffiċjali tagħna. Għaliex intom daqstant mħassbin dwar dan? Xtaqt, l-ewwel qed insellem lil kulħadd u niskuża ruħi li wasalt tard, insellem il-Stephen Kakija, Ħabib Antik u lilek Cynthia u lil kull min qed jismana. Xtaqt ngħid xi ħaġa żgħira qabel ma nwieġbek Cynthia fuq xi ħaġa li ntqalet qabel. Il-kwistjoni qajmni aħna. U għajmni aħna għaliex it-tlet eżamijiet differenti tal-Malti illi il-Ministeru qed jipproponi li jkunu ta' livell 3 kienu se jitlu mingħajr diskussjoni ma' ħadd u mingħajr konsultazzjoni effettivament mingħajr konsultazzjoni pubblika ejja npoġġu hekk. Kienu se jkunu imposti ġifieri? Kienu se jitlu mingħajr din il-konsultazzjoni pubblika illi issa bdejna nitkellmu fuqha. U hemm raġunijiet speċifiċi ħafna għaliex aħna għajjimna il-ħsebijiet ta' għaliex aħna tkellimna fil-pubbliku fuq. Għax l-ewwel darba li semmiet din il-Ministeru, mhux aħna, il-Ministeru qal li rridu nħarsu lejn realtajiet li jeżistu f'Malta ta' studenti li l-ewwel lingwa tagħhom mhijiex il-Malti, u allura jista' jkollok suġġett bħal Malti għal barranin li jieħduh ukoll studenti Maltin imma li l-ewwel lingwa tagħhom mhijiex il-Malti. Dik kienet l-ewwel pożizzjoni tal-Ministeru f'nofs Marzu. Ftit wara, ftit ġranet wara, il-Ministru speċifikament qal isma' le di mhux se tapplika għal Maltin kollha illi speċi l-ewwel lingwa tagħhom mhix il-Malti, se tapplika għal dawk illi għandhom ġenitur wieħed. Probabbilment ħafna minnkom il-ġenitur wieħed li huwa mhux Malti speċi. U mbagħad it-tielet pożizzjoni għalmenu s'issa sem wasanna hija li l-Ministeru qed jgħid illi din dan is-suġġett tal-Malti għal barranin fil-fatt se jkun għal barranin biss u mhux se jkun eżami għal Maltin. Dik biex nispjegaw il-pożizzjoni tagħna. It-tieni ħaġa rrid ngħid hija apoloġija żgħira fis-sens li jiena m'iniex espert tal-edukazzjoni u lanqas min lingwista. Imma kont parti minn dan il-proċess ta' ġimagħtejn, 3 ġimgħat diskussjonijiet intensivi ħafna ma' edukaturi u ma' nies li jgħalmu anki l-Malti lil barranin u jgħalmu fiskejjel fejn l-ewwel lingwa mhijiex il-Malti ta' ħafna mill-istudenti u dawn il-preokkupazzjonijiet li qed insemmi jiena fil-fatt mhumiex tiegħi tgħidren imma huma ta' firxa wiesa ta' nies, inkluż kemm inżid dal-punt, inkluż ta' numru mhux żgħar ta' akademiċi li jgħallmu l-Ingliż fid-Dipartiment tal-Ingliż l-Università. Ġifieri wieħed mill-firmatarji huwa James Corby, Dr. James Corby, il-Professur Ivan Kallus, Dr. Sarah Grek li tgħallem il-ħila li tesprimi ruħek bl-Ingliż f'livell għoli fl-Università, f'ċentru li għandna apposta. Ġifieri hemm ħafna nies illi għandhom li huma nkwetati fuq dan id-diskors. Għaliex l-impressjoni hija eżattament dik illi semmejt inti Cynthia, illi minflok ngħaddu mill-bieb se ngħaddu mit-tieqa, ġifieri li se jkun hemm opportunitajiet biex nies illi ma jilħuqux il-livell bażiku tal-Malti, ġifieri meta ngħidu tfitmin ta' sekondarja xi ħadd lilu 11-il sena l-iskola, mhux ċajta ta' 11-il sena l-iskola u mhux kapaċi jikteb sentenza diċenti bil-Malti.
U hemm suspett ieħor, ġifieri li suspett ieħor huwa ma jekk aħna qed ninkwetaw fuq il-livell tal-Malti u li rridu tipi differenti ta' Malti, għaliex ma jsirx l-istess diskors anki dwar suġġetti oħrajn. Naf li hemm issa minn hawn minn hemm qed isir nafu li hemm diskors dwar anki matematika u Ingliż għax il-matematika l-Ingliż u l-Malti huma tliet suġġetti ewlenin fis-sistema edukattiva tagħna sa issa. Nafu li qed isir ċertu diskors, imma aħna ma nistgħux nifhmu kif tista' tagħmel bidliet daqshekk drastiċi mingħajr ma jkollok konsultazzjoni ma' nies li huma fuq quddiem f'din il-ħaġa, ġifieri mal-għalliema pereżempju. U għaldaqstant speċi waħda mill-affarijiet li tinkwetana mhijiex illi l-istudenti għax hawn naqbel perfettament ma' Sur Kakija, ma' Stephen, naqbel perfettament ma' Stephen illi hemm bżonn illi l-edukazzjoni tasal bl-aħjar mod anki l-ikbar numru ta' nies, bla dubju. Aħna lek qegħdin hawn kieku jiena Stephen żgur u anki inti Sinti kieku maħniex qegħdin f'dan l-istudju. Kieku qed niddefendu xi interessi personali, kieku maħniex hawn. Aħna rridu insibu l-aħjar modi kif is-sistema edukattiva tagħna toffri l-akbar ammont ta' opportunitajiet lill istudenti kollha. Imma ma tħares biss lejn il-realtà tagħhom f'mument partikolari ta' ħajjithom, pereżempju fit-3 snin li għamlu l-università jew il-5 snin li għamlu l-università, jew fis-snin jistgħu jkunu differenti li għamlu l-MCAS. Imma nħarsu lehom bħala ċittadini ta' soċjetà illi qed tinbidel kontinwament, soċjetà li fiha hemm nies viva li l-ewwel lingwa tagħhom mhix il-Malti, hemm nies li jitkellmu bil-Malti u għandhom problemi bl-Ingliż u aħna dan ma naqblu xejn miegħu għax aħna pajjiż bilingwi li għandu bżonn l-Ingliż u frankament naħseb li għandna bżonn anke lingwi oħrajn. Jiġifieri nafu iktar ma nkunu kapaċi nitkellmu, iktar għandna opportunitajiet bħala poplu, bħala individwi. Jiġifieri aħna rridu bla dubju, imma fl-istess ħin ma nistgħux nagħtu x-xemx bla rbiel. Jiġifieri jekk jiena għal low level tal-Malti biex nitkellmu b'mod ċar, għandi bżonn inkun naf kif nibni sentenza, jew irrid inkun naf kif nuża ċerti espressjonijiet bel-Malti, jew jien kapaċi naqra paragrafu poeżija ftit letteratura, għarfien bażiku dan ta' ngħidu daw ma nistudjawx aħna dak li jistudjaw il-Franċiżi fi Franza, jew l-Iżlandiżi fl-Iżlanda. Letteratura ħafna drabi qrib ħafna tal-istudenti kif inhu silabullu, dawn huma ħiliet bażiċi li aħna għandna bżonnhom mhux għal 5 snin li nagħmlu nistudjaw għal perit, imma li għandna bżonnhom għal ħajjitna biex ninteraġixxu f'soċjetà. U jekk mhux se jkollna żewġ lingwi li aħna kompetenti fihom, kollha kemm aħna idealment, se jkollna soċjetà li fiha in-nies laqas jistgħu jkellmu xulxin, jitkellmu ma' xulxin. Għandna bżonn lingwi li jservuna bħala mezzi ta' integrazzjoni, mhux ta' segregazzjoni. Inti għal-mediċina m'hemmx għalfejn ikollok Malti tajjeb ħafna u le biżejjed ikollok daqshekk. Inti jekk inti qed tagħmel il-kors tal-parrukkiera, speċi biżejjed tkun taf il-lingwa. X'diskorsu speċi? Ġieli jien ngħidu dan b'rispett kollu lejn Stephen Hugh. Ma nagħmlux ħafna ħin anki semmija kemm nagħmel punt żgħar. Biex nkun ċar, m'hemm l-ebda ħsieb u bl-ebda mod u min jaf il-qafas Malti tal-kwalifiċi hija ċara li bl-ebda mod billi qed nagħmlu dawn il-rotot differenti ħambaxxu l-standards jew xi ħadd se jidħol jispiċċa b'level 3 tal-Malti u ma jafx jikteb sentenza, ma jafx jaqra paragrafu, ma jafx jibni juża l-grammatika. Bl-ebda mod. Jiġifieri hija għandi ħeġġen ħabib kbir tiegħi, għandi rispett kbir lejhu, nammira anki l-kitbiet tiegħu u dak ix-xogħol li jagħmel, imma hija parodija ta' dak li qed jiġri fil-pajjiż diġà li ngħidu hekk, jiġifieri hija insult ukoll lej numru eluf ta' studenti li issa għadhom is-sistema tal-MCAS pereżempju, għandi nsemmiha għax nafa ftit sew issa, illi ġabu l-Malti f'livell 3 għalihom li għaddew minn 11-il sena ta' skola u ħarġu mingħajr kwalifika. Forsi waħda minn raġunijiet kienet ukoll għaliex il-Malti kif ġie mallem u ppreżentat u l-kurrikulum ppreżentat forsi ma kienx relevanti għalihom mhux għax mhux tajjeb għax huwa tajjeb.
ma forsi ma kienx relevanti, permezz tal-programm tal-MCAS raw il-relevanza tiegħu forsi iktar għal dak li l-interess tagħhom u l-mod kif huma jitalmu u l-mod kif huma forsi jistudjaw u forsi kif jitalmu mhux pereżempju illi jistudjaw bl-amment, eċetera. U hekk il-mat sar relevanti u permezz ta' dak il-programm tal-MCAS huma laħqu u ma jimxew il-qudiem fis-studju tagħhom, imma daw ħarġu jekk laħqu level 3 ta' dak Malti huwa livell tajjeb ukoll daw il-ħiliet li semma jidri. U mhux kollha laħqu, kien hemm il-m'għaddix, kien hemm numru sostanzjali m'għaddux ukoll. Ħadd ma qed jgħid li kulħadd se jgħaddi u kulħadd se jġib il-level 3, l-standards hemm sejba. Jippermettu li ftit neħdu ftit telefonati għaliex is-semmija ilhom jixtiequ jgħidu tagħhom ukoll. Nfakru s-semmija tagħna 2291 jew 2291 Hello Radio Malta, nsellmulek. Hello, imma sajret tajjeb. Lilek ukoll. Iktar li qed tipprokopani, ġifieri jiena naqbel patteċi ma tantx ħabba l-lingwa rajt u bħalba kif tinkiteb u dan. Imma qisu iktar qed isiru affarijiet biex dak li jkun il-barrani tagħmlu ilu jisi biex jidħol post tax-xogħol u anke fl-iskola hekk tkun hemm ikun hemm 20 irridu jitlu l-università qed inġiblek paragun. U jkun hemm 5 barranin bil-lingwa bil-Malti li jkun kif qed tajdu inti jkun miktub issa f'din kif irid isir. Jew inkella bil-Malti kif qed jistudjaw bil-Maltin. Apparteċ il-Maltin qisu se jillettjaw ruħhom dejjem dawn, allura isna aħna dejjem ħanibqgħu dejjem lura ma fiex mod qed ngħid xi ħaġa ħażina, ma qisu qed tippruvaw iktar mhux għall-iskola biss, għal affarijiet oħra tagħmlu aktar għall-barrani vera u ħafna xogħol u ħafna affarijiet imma qed inħossni naqra l-qisu l-Maltin ħajibqgħu naqra lura. Ħanikkummentaw, Senjur. Nirringrazzjaw ħafna ta' telefonata tiegħek. Ħanieħdu telefonata oħra sa dan it-tant mbagħad inwieġbu lis-semmi. Hello Radio Malta, nsellmulek. Nsellmilkom. Nsellmulek, Senjur. Programm tassew interessanti għax jiena wieħed minħobb l-irsim Malti u nweġġa meta nisma' nies ta' skola ma jitkellmux Malti tajjeb. Il-mistoqsija tiegħi hija di. Il-Malti se jibqa' obbligatorju biex wieħed jidħol għal kors universitarju. Dik l-ewwel mistoqsija. It-tieni waħda, jekk ġie ġurnot minn barra minn Malta biex jidħol l-università, da ma jafx kelma bil-Malti, da kif se jidħol l-università jekk m'għandux il-ċertifikat tal-Malti. Nirringrazzjaw ħafna ta' telefonata tiegħek, Sinjur, Dr. Grima jista' jwieġeb l-ewwel semmi, hekk. Naħseb nista' ngħaddi kumment dwarhom it-tnejn. Ħaniftehmu aħna ngħixu f'pajjiż illi huwa miftuħ u minn dejjem kien miftuħ. U ma narax problema illi aħna nikkompetu, aħna bħala Maltin, nikkompetu bil-ħiliet tagħna ma' studenti oħrajn, ma' ħaddim oħrajn, jien personalment ma nsib ebda problema. U din ċertament mhijiex pożizzjoni biex ngħidlek min-naħa tal-Aqdiet tal-Malti u min-naħa ta' numru ta' akademiċi li għallmu l-Ingliż, ċertament mhix pożizzjoni kontra is-sem tal-barranin la fl-edukazzjoni tagħna u laqas fid-dinja tax-xogħol. Issa jista' jkun hemm semmija li ma jaqblux miegħi fuq din jew magħna fuq din, imma l-pożizzjoni tagħna hija din. Aħna bil-maqlub qed ngħidu, aħna qed ngħidu ejja nużaw il-Malti u l-Ingliż bħala riżorsa, bħala għodda sabiħa, kreattiva, tnejn li huma u lingwi oħrajn magħhom biex ikun hemm iktar spazju, biex ikun hemm iktar possibilità biex aħna nitkellmu bejnietna, insiru nafu xulxin, insiru nafu kulturi oħrajn. Tu pjaċir tisma'w tifla Ukrena titkellem bil-Malti. U naħseb ukoll għandu jkollna l-attitudni li tkun ikun sabiħ ukoll għall-studenti Maltin li jibdew jitalmu ftit dwar il-realtajiet fl-Ukrajina, forsi xi kliem, forsi xi drawiet għaliex le. Aħna ngħixu f'dinja fejn kulħadd jiltaqa' ma' kulħadd. Aħna l-problema tagħna mhix din. Il-problema tagħna hija il-problema tal-ħiliet. Fl-aħħar tas-sekondarja ħanaħdmu, ħanamlu minn kollox. Anki nadattaw il-modi kif nagħmlu biex fl-aħħar fil-5 klassi ta' sekondarja fil-Form 5 kulħadd joħroġ bl-aħjar ħiliet possibbli, inkunu kapaċi nikdbu, nisimgħu, nitkellmu, nesprimu ruħna bl-aħjar mod possibbli, aħna dan irridu u ma rridu bl-ebda mod
noħolqu eżamijiet u qed nitkellem ċara ħafna l-eżami tal-Malti applikat sissa jisseħ applikat ma nafu xejn fuq u essenzjalment u l-eżami tal-Malti għal-barranin illi jista' inaqqas mill-ħiliet illi aħna bħala sistema edukattiva nistgħu nagħtu lill-istudenti kollha Maltin, barranin, nofshom Maltin, nofshom barranin, huma min huma. Issa, il-kwistjoni tal-livelli. Stephen semma illi hemm ħafna studenti fl-MCAST illi jistudjaw il-Malti fil-livell 3. Fil-verità, aħna ma nebda problema li l-istudenti ikollhom modi oħrajn ta' kif jiksbu dawk il-ħiliet li hemm bżonn jiksbu biex jilħu l-level tal-low level biex niftehmu. Imma fl-istess ħin, is-sistema ta' SEC diġà tipprovdi għad il-possibilità, ġifieri inti tista' ġib minn levels minn 1 sa 7, diġà teżisti dik il-possibilità u t-tieni ħaġa l-Malti għall-barranin. Diġà teżisti sistema Ewropea ta' oti ta' livelli li fl-Unjoni Ewropea illi permezz tagħha nista' nuru x'ħila għandna fil-Franċiż, fil-Malti bħala lingwa barranija. Permettu li ftit għaliex se jkollna ninaqdu ma' taqsima tal-aħbarijiet biex waslulna l-aġġornament tal-aħbarijiet tal-erba' sur kakija ħafna punti li anke qajjem Dr. Grima u anke semmija tagħna li forsi fit-tieni parti nidħlu fihom ma lista ser nagħmlu waqfa qasira hawnhekk infakkarkom qegħdin nitkellmu dwar il-Malti u l-proposta li jkun hemm eżami ieħor tal-Malti għal barranin bħala lingwa barranija magħna fl-istudju għandna l-Sur Stephen Kakija, Direttur Ġenerali tal-Edukazzjoni flimkien miegħu għandna l-Dr. Adrian Grima, Senior Lecturer fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta b'qgħu magħna. Newsline, program ta' ġrejt kurrenti u personalitajiet fl-aħbarijiet. Mit-tnejn sal-ġimgħa wara l-aħbarijiet tas-6 ta' flaxija fuq Radio Malta 93.7 FM. Il-kunċert fuq Radio Malta li nippreżenta jiena Albert Sorace jinstema' kull nhar Terba mid-9:05 sal-10:30 u 5. Nistennikom. Rock Express kull nhar ta' ġimgħa fil-għaxija mid-9:10 sal-10:30 u 5. Mużika rock u blues għal gosti ta' kulħadd miegħi Brian Mikallef. Rock on ħbieb. Are you under 19 years old? Do you have a flair for music, technology, digital arts, mechanics, ideas for a social project, or innovative futuristic ideas? The European Capital of Culture brings you U19 with the theme Create Your World. A competition for youths with fantastic prizes starting from €300 all the way up to €2,000. The prizes include a trip to Austria for all winners. Visit valletta2018.org to find out how you can apply now. Projects must be submitted by the end of April. Tal-mir marufin għal-bosta prodotti ta' Tadam. Jipproduċu wkoll għażla kbira ta' prodotti ġenwini oħrajn bħal baked beans u piżelli, sweet corn u mushrooms, u fażola u ċiċri. Ippruvhom. U bħalissa mal-prodotti indikati qed jingħata ktib tar-riċetti b'ċejns.
Be a winner. Use your Bank of Valletta Visa cards for your purchases and you will automatically enter a draw to win a trip thanks to Visa to watch either a semi-final or final match at the 2018 FIFA World Cup in Russia this coming July. Terms and conditions apply. Bank of Valletta PLC is a public limited company licensed by the MFSA. Missy and Bo, huwiex ta' tfal għal kull okkażjoni, kemm għal Grisma, parties u casuals. Missy and Bo, Tinje Place, Triq Tinje, Slima, 21-33-33-44. Salmilkom jien Ritjana Ġus nilqakom għal dan l-aġġornament tal-aħbarijiet brabta mas-sit elettroniku tvm.com.mt. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li ma jridx jibbaża ruħu fuq għajdut meta jikkummenta fuq it-traġedja li seħħet fiż-Żurriq nhar it-Tnejn li għadda. Mistoqsi minn TVM dwar jekk se jkunu qed jittieħdu passi rigward is-sigurtà tas-siġar jew id-double deckers fit-toroq, il-Prim Ministru qal li għadu ma ġiex stabbilit x'ġara eżattament f'dan l-inċident partikolari u x'ikkawża l-periklu. Il-Prim Ministru sostna li l-fatti se jiġu stabbiliti mill-inkjesta maġisterjali. Madankollu Transport Malta qed tieħu l-miżuri kollha neċessarji. Żied li permezz tal-ispirtu ta' kollaborazzjoni li anki ħareġ fil-Parlament il-bieraħ se jkun qed isir dak kollu possibbli biex jitnaqqas il-periklu fit-toroq. Villa Messina se tibda tilqa' ammonti kbar ta' anzjani wara xogħol ta' ristrutturar u tisbieħ b'investiment ta' 4 miljun euro. Dan l-investiment fid-dar tal-anzjani fir-Rabat li ilha miftuħa sa mill-1996 kien inawgurat illum mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Attwalment f'din id-dar hemm residenti privati kif ukoll dawk referuti mid-Dipartiment tal-Gvern għall kura tal-anzjani. Filwaqt li din id-dar kienet tista' tilqa' 170 anzjan, wara dawn ix-xogħlijiet se tibda tilqa' 200 bil-possibilità li jiżdiedu wkoll sa 218. Fl-aħħar kwart tal-2017 il-prezz tal-proprjetà f'Malta żdied inqas mill-medja Ewropea meta mqabbel mal-aħħar kwart tal-2016. Skont rapport tal-Eurostat bejn Ottubru u Diċembru 2017, il-prezz tal-proprjetà f'Malta żdied b'4.1%. Iż-żieda medja f'pajjiżi ta' żona euro kienet 4.2%, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea kienet 4.5%. Il-pajjiżi bl-ikbar żieda kienu l-Irlanda, il-Portugal u Slovenja, filwaqt li l-Italja kienet l-uniku pajjiż li kellu tnaqqis fil-prezz. U mill-aħbarijiet ta' barra. Aktar minn 250 persuna mietu wara li ajruplan militari ġalaf fil-belt Bufarik, rib il-kapitali Alġerina Algiers. Il-Ministru tad-Difiża qal li fost il-mejta hemm 10 membri tal-ekwipaġġ. L-ajruplan iġġara ftit wara tluħ mill-ajruport militari ta' Bufarik. L-ajruplan kien sejjer fil-belt ta' Bexar li tinsab fil-punent tal-Alġerija. Qed ikun irrapportat li fost il-mejt hemm 26 membru tal-Front Polisario, moviment separatist fil-punent tas-Sahara li għandu l-appoġġ tal-Alġerija u jrid l-indipendenza mill-Marokk. S'issa mhux magħruf x'kienet ir-raġuni għat-tiġrif tal-ajruplan. L-awtoritajiet qed jaħdmu biex jidentifikaw il-vittmi. It-tiġrif ta' dan l-ajruplan u l-ar wieħed fl-Alġerija mill-2003 l-hawn, meta 102 persuni mietu wara li ajruplan tal-LRG iġġara ftit wara tluq minn Tamanara Asset. Il-President Amerikan Donald Trump fi tweet wissa li Russja biex tipprepara ruħha l-missili ġewwa Sirja. Trump qal il-Gvern Russu li m'għandux ikun jitfit mal-Gvern ta' Assad li kien ordna attakk kemikali ftit tal-ġranet ilu fejn tilfu ħajjithom numru kbir ta' nies. Il-Gvern ta' Assad li rċievi għajnuna militari Russa ċaħat li kien il-moħħ wara l-attakk kimiku. Fid-dawl ta' din l-aħbar l-uffiċċju li jikkontrolla traffiku tat-titjiriet ħarġet wissija lil kumpaniji tal-linji tal-ajru biex jevitaw li jtiru lejn is-Sirja u l-akwati fil-jiem li ġejjin. Ngħaddu issa rapport tat-temp għal għada l-ħamis. It-temp bisħab baxxa l-ewwel li jsir ftit imsaħħab. Il-viżibilità ġeneralment tajba. Riħbrik il-vant forza 3-4 li jsir varjabbli forza 2-3, lokalment forza 3-4. Il-baħar moderat li jsir ħafif. Imbagħad baxx mixlok li jsir mixlok il-vant. U bir-rapport tat-temp niġu fit-tmiem dan l-aġġornament tal-aħbarijiet mis-sit elettroniku tvm.com.mt. Aħna nkunu magħkom għall-bulettin sieq għall-ħabta tas-6. Sa dak il-ħin insellmilkom. Ir-rapport tat-temp miġġub lilkom minn Tatara Bathrooms, triq il-Ġarġir, ir-Rabat. Are you under 19 years old?
Do you have a flair for music, technology, digital arts, mechanics, ideas for a social project, or innovative futuristic ideas? The European Capital of Culture brings you U19 with the theme Create Your World. A competition for youths with fantastic prizes starting from €300 all the way up to €2,000. The prizes include a trip to Austria for all winners. Visit valletta2018.org to find out how you can apply now. Projects must be submitted by the end of April. Qed tikkonfondi kif se tvarja l-lanċis ta' wliedek għall-iskola, jekk tagħmel insalata warrab ftit tal-għada biex it-tfal jieħduha magħhom. Baqalek xi biċċiet ta' tiġiġ mill-ikla ta' filgħaxija u żomm f'chicken wrap. Magħhom tihom ukoll fl-ixkun li jista' jerġa' jintuża. Il-kontenituri tal-metall huma aktar b'saħħithom u jservu aktar minn dawk tal-plastik. Għal tarif ieħor idħol fis-sit don'twastewaste.gov.mt. Ingħaqad magħna u għati semek. Talmier magħrufin għal bosta prodotti ta' Tadam. Jipproduċu wkoll għażla kbira ta' prodotti ġenwini oħrajn bħal baked beans u piżelli, sweet corn u mushrooms, u fażola u ċiċri. Ippruvhom. U bħalissa mal-prodotti indikati qed jingħata ktieb tar-riċetti b'ċejn. Ħrejjef dwar l-investiment numru 2. Ir-rati tal-imax fuq id-depożitu ma jgħoddux għalija għax baxxi wisq. Fil-verità, għand il-MiDirect tista' tagħżel model portfolios differenti li joffru diversi livelli ta' dħul skont il-profil tar-riskju tiegħek. Kellem lil MiDirect u gawdi mill-offerta ta' bidu bl-ħlas fond komuni ta' investiment matul Marzu u April. MiDirect Malta PLC regolat mill-Awtorità Servizzi Finanzjarji ta' Malta. Il-valur tal-investiment jista' jitlek kif ukoll jinżel. Il-passat mhux garanzija tal-futur. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. St. Thomas Hospital is available 24/7, every day, including weekends. Now you can get medical attention immediately at St. Thomas Hospital. You don't have to wait for hours to get attention. You don't have to go to the end of the world. St. Thomas Hospital is situated close at hand for all your medical needs. This includes weekends and during the night when you can't get your doctor. Remember St. Thomas Hospital. Telephone 21-482-482. 21-482-482. Tħobb il-nostalġija? Tixtieq tiftakar u tfakkar il-ħaddieħor dwar il-ħajja tagħna fl-modi? Segwi tifkiriet mill-5 ta' war nofsinhar sas-6 ta' filgħaxija f'Xandira Dritta. Nistennew it-telefonati tagħkom. Sintja Zerafa mill-ġdid inselmilkom nilqakom magħna għal din it-tieni parti tal-programm tagħna llum il-post taċ-ċittadin fejn illum qegħdin nitkellmu dwar il-Malti u l-proposta anke li jkun hemm eżami ieħor tal-Malti bħala lingwa barranija magħna fl-istudju għandna l-Sur Stephen Kakija, Direttur Ġenerali tal-Edukazzjoni, flimkien miegħu għandna l-Dr. Adrian Grima, Senior Lecturer fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Intom is-semmija tagħna li tixtiequ tiraqdu magħna dan huwa programm f'Xandira Diretta, n-numru tat-telefon 2291-3395 jew 2291-3396 2291-3395 2291-3396. Naddu mill-ewwel biex nieħdu aktar telefonati minn is-semmija tagħna, mbagħad anke nikkommentaw dwar l-aħħar telefonata li kellna qabel ma minna l-waqfa qasira. Hello Radio Malta nsellmulek. Nsemmilkom u proset tal-programm. Nirringrazzjawk, Senju. Jiena x'naħseb jiena edejhom li. Jiena naħseb li ġara l-intenzjonijiet tal-awtoritajiet edukattivi fil-pajjiż kif naqbad ngħid, kienu mbona fede, kienu għalġi tal-lingwa. Però naħseb li ġara jiena illi ma kienx hemm konsultazzjoni biżejjed, tifhem, kien hemm misunderstanding naħseb jiena u nqalad il-kontroversja kollha minn dawk konċernati u naħseb illi f'dal-każ kellhom raġun. Seta' kien hemm iktar konsultazzjonijiet. Bika l-idea li tiegħi. Proċess tal-programm. Nirringrazzjawk, Senjur. Grazzi ħafna tat-telefonata tiegħek. Ħanibdew mill-ewwel fuq punti li tqajmu anke aktar qabel. Dr. Grima, semmi aktar qabel staqsa dwar jekk wieħed irid jidħol l-Università ta' Malta, l-Malti llum mhuwiex obbligatorju anke jekk barrani llum irid jidħol l-Università, x'jiġri normalment. Tajjeb, irridu nispjegaw mill-ewwel
illi dak li qed nitkellmu fuq llum u dawn il-proposti li qed isiru mill-Ministeru dawn mhumiex m'għandhomx jaqsmu direttament ma' dak li se titlob l-Università ta' Malta jew l-MCAST biex l-istudenti jagħmlu kors f'suġġetti differenti. Dik hija deċiżjoni li toħda l-MCAST jew li toħda l-Università ta' Malta. Aħna hekk qed nitkellmu primarjament, naturalment huma marbutin flimkien, imma speċi id-deċiżjoni ta' x'taċċetta l-Università ta' Malta mingħand studenti Maltin jew mingħand studenti barranin fej jidħol l-arfin jew kwalifika tal-Malti dika biċċa illi ma nisentlu fiha llum hija biċċa tal-Università jew biċċa tal-MCAST jew tal-istituti l-oħrajn, pereżempju l-Istitut tal-Istudji Turistiċi. Il-kwistjoni dwar l-istudenti Malti barranin li jitlu l-Università ta' Malta, mela, minn aħna tħanna fl-Unjoni Ewropea l-istudenti barranin jistgħu jitlu jagħmlu kors l-Università mingħajr ma jkollhom bżonn il-Malti. Ħafna drabi dawn ikunu studenti illi jiġu jagħmlu perjodu qasir u mbagħad ikomplu bl-istudji tagħhom fil-pajjiż minn fejn ġew. Issa, il-kwistjoni hija jekk dawn humiex se jaħdmu f'Malta u kemm għandhom bżonn jew m'għandhom bżonn ikun jafu bil-Malti jew bl-Ingliż. Għandna studenti li mhux minn dawk li l-Università għax ħafna mit-tagħlim l-Università jsir bl-Ingliż, imma il-punt huwa għandhom bżonn ikun jafu l-Malti. Ir-realtà hi li dawk l-istudenti li jew waqt il-kors jew wara li jgradwaw se jaħdmu f'Malta se jkollhom bżonn il-Malti. Tantu hekk il-istituzzjoni differenti l-isptar, it-tobba nfushom l-istudenti, tobba l-infermiera, illi kollu jitolbu lilna d-Dipartiment tal-Malti tal-Università biex nagħmlu korsijiet ta' Malti Mediku. U il-kors tal-mediċina biex issir tabib jew tabiba fl-Università ta' Malta, bil-forsi irid ikollok ċertifikat tal-Malti, jekk tkun barrani. Ġifieri din hija ċara għaliex għax daw se jmorru anki waqt li huma studenti ħajmorru l-isptar u se jkollhom x'jaqsmu ma' pazjenti Maltin. U l-għarfien tagħhom tal-Malti ma jistax ikun elementari ħafna, għax ħafna drabi il-pazjenti ħajkunu qed jitkellmu dwar kwistjoni delikati ħafna dwar il-ġisem, dwar il-privatezza tal-ġisem, dwar is-saħħa u se jużaw lingwa li mhijiex daqshekk ovvja, ġifieri dak li jkun se jgħidlek isma' jien għandi hekk imma se jużalek metafora, se jgħidilek mod ieħor Maltin jifhmu mill-ewwel. Imma huma mhux bil-forsi jifhmu. Jiġifieri bħalma l-istudenti Maltin meta joħorġu jew waqt il-kors jew ċertament wara se jkollhom bżonn il-Malti żgur u għarfien tajjeb tal-Malti, għarfien li tistenna li jkollok meta tkun spiċċajt il-Form 5, hekk ukoll f'ċerti każijiet se jkun hemm bżonn Iva, l-istudenti barra. Però is-sitwazzjoni ftit hija komplikata għax naturalment. Sur Kaki, hemm numru ta' punti li nixtieq li naqbdu flimkien fuq it-telefonati u anke punti li qajjem Dr. Grima minna ħatijak. Biex inkompli fuq għal-li ma nitfawx kollox ħalata ballata bħala issues. Ejja nifirdu l-issue tal-Malti bħala lingwa barranija u l-Malti applikat li hija diskussjoni forsi għandna bżonn programm sieħ fuq, imma jekk nifukaw fuq il-Malti bħala lingwa barranija. Sinċerament ma nistax nifhem x'inhu il-concern issa la ġiċċarat u forsi anki milli ħarġu mis-semmija jidher li forsi komunikazzjoni se saret aħjar. Imma la ġiċċarat mod ċar ħafna dan huwa Malti għal barranin. Meta qegħdin stess qed jgħid fl-università stess, hemm min qed jidħol mingħajr xejn Malti ġiġi eżentat. Tu qed ngħidu wkoll li hemm qed jiġi mgħallem tip ta' Malti speċifiku għal studenti barranin li ma nasibx huwa l-istess Malti tas-sekk huwa differenti. Jiġifieri ma nasibx li hemm issue għandu jkun hemm issue. Meta qed ngħidu ħanagħmlu programm u mhux eżami, ħanagħmlu programm ta' tagħlim għal studenti. Li jinkludi eżami fl-aħħar. Forsi eżami biss. Jista' jkun hemm assessjar mod differenti. Dak huwa again fis-stazzjoni Maltija li kollox jiġi assessjat b'eżamijiet biss. Eżamijiet huma importanti. Huma hemm skop għalihom, imma mhux bil-fors tassessja b'eżami biss. Imma ejja ngħidu illi l-iskop li jkun hemm Malti bħala lingwa barranija, bħala programm ta' tagħlim, anki fl-esperjenza tiegħi tajjeb ħafna jgħidu qed isiru anki fl-università, l-iskop huwa li ngħinu barranin illi huwa diffiċli ħafna xi ħadd jiġi ta' 12, 13, 14-il sena u nippretendu iġib is-sek O level tal-Malti f'senda sentejn
u ma jsegwix programm ieħor. L-iskop, again, nerġa' ngħid mhuwiex illi jirreplika s-sekk jew jkun alternattiva s-sekk. L-iskop huwa li student barrani jitgħallem il-Malti brotta li tagħmel sens għalih. U dan il-mod naħseb jien mod umli tiegħi nemmen li qed insaħħu l-Malti mod ġenerali u mhux indajfuh. Jekk ħajkollna din l-istruttura fis-seħħ Sur Kakija, jista' jagħti il-każ li għadha pitada ser tinħoloq diskriminazzjoni bejn l-istudenti in ġenerali. Għandek il-Maltin li jridu jpoġġu għall-eżami tas-sekk, jiġri tal-O level li hemm bħalissa biex jidħlu għall-edukazzjoni terzjarja u dan forsi il-livell tiegħu huwa aktar intensiv minn dan l-eżami tal-Malti għall-barranin. U l-barranin se jkollhom il-privileġġ li jpoġġu għal dan l-eżami u xorta waħda jistgħu jidħlu sixth form. Il-barranin bħalissa m'għandhom bżonn xejn biex jidħlu, jiġifieri diġà hemm dik id-diskriminazzjoni, jekk hemm diskriminazzjoni, jiġifieri b'dak is-sens diġà tesisti li l-iskop huwa mod ċar illi dan il-programm huwa għal barranin illi huwa diffiċli ħafna lihom anke għax mexux lasikaw Malta, għax m'għandhomx lasek kuntatt mal-lingwa, eċetera, li jilqu dik ir-rotta ta' U meta tngħidu barranin. Kif qed jgħid tajjeb ħafna jiġri, fl-aħħar mill-aħħar deċiżjoni ta' kif xi ħadd se jidħol ġo istituzzjoni post-sekondarja hija ta' dik l-istituzzjoni. Ġifieri xi ħadd jista' jgħid jien mhux se naċċetta l-ebda forma oħra li fis-sekk tal-Malti u dik hija deċiżjoni l-Università ta' Malta li għandha l-awtonomija tagħha bil-mod regolat bil-liġi, l-MCAS ukoll, l-ITS ukoll. Tiddeċidi. Meta tngħidu fuq din għax inkella nisija, illum biex nieħu hemm istituzzjonijiet edukattivi vokazzjonali bħall-MCAS illi m'għandek bżonn il-Malti biex tidħol laqqas studenti Maltin li f'kors wieħed l-MCAS, hemm 160 kors m'għandekx bżonn il-Malti biex tidħol għalih. U issa se tiġi li hemm bżonn il-Malti. Waħda mill-proposti hija dik u hemm bżonn diskussjoni fuqha, nemmen li mhux xi ħaġa ta' timponija tiddiskutiha, imma l-idea wkoll li jkollok rotta ta' Malti applikat huwa wkoll biex twieġeb għal din domanda. Jien nippreferi li jkolli din ir-rotta u student ħajtħol dik ir-rotta bil-Malti diġà, lest milli jidħol l-MCAS u jibda minn hemm. L-eżami ta' Malti applikat u l-eżami tal-Malti għal studenti barranin, il-livell ħajkun inqas mis-sekk li għandna llum. Il-livell se jkun, din importanti wkoll, il-livell kultant u bil-raġuni nisma' jifhmux u bil-raġuni forsi. Mhux ħan nidħol fuq il-livell ta' level 3, eċetera, ma bħala kontenut. Bħala kontenut se jkun differenti għax niskopu differenti. Se jkun iħfef. Skont id-descriptors skont id-descriptors tal-framework ta' Malta tal-kwalifiċi, hemm level descriptors ġenerali, issa kif tinterpretom hija importanti. Jekk mhux se jkun jaħfef għax ma nħallux is-sekk kif inhu allura. Għaliex is-sekk jekk ħajkun l-istess. Unfortunately, sfortunatament, għal numru sostanzjali ta' studenti mhuwiex relevanti. Allora ma nistgħux naġġornaw is-sekk u jkun relevanti għal kulħadd. Dinja ideali nagħmlu hekk. U nibqgħu beżami wieħed. Tentattivi li saru hekk waslu Jena verament ma naqbilx, ġifieri jiena naħseb li l-kwistjoni kollha hija ovvjament il-deċiżjoni hi li jkun hemm 3 eżamijiet, ġifieri ma nafx liema pajjiż jagħti 3 eżamijiet tal-istess livell. Qed jgħid li isma' inti ilħaq dal-livell, imma hu 3 modi kif tilħaq dal-livell. Mhux nissuġġerjek taqra referencing report tal-qafas Malti tal-kwalifiċi. Ġifieri ma nifhimx fil-Malti, naċċetta, ma nifhem xi ftit l-edukazzjoni. Il-reference report, meta tajt livell 3, jew livell 2, jew livell 1, jew livell 5, 6 u 7, hemm deskrizzjoni ċara ta' xi livell hu. Ma jgħidlek qatt livell 3 biex iġġib livell 3 tal-Malti il-ħiliet, l-arfien u l-kompetenzi li għandek bżonn huma li inti tiġib is-sekk u level tal-Malti. Jgħidlek għaw daw il-kompetenzi, daw l-arfin. Imma bżonn ta' 3 karti differenti, ta' 3. Mhux kwistjoni ta' karti, 3 programmi differenti. Neġa' ntennija. L-SSR huwa fl-aħħar jew matul il-programm fejn tetkejjel xi ħadd fejn wasal ma wasal. Dr. Grimo, mhux eżami biss. Huwa li dawn huma 3 eżamijiet differenti għax huma 3 livelli differenti. Nifhem rispett kollu, inti tinsulenta. L-istudenti kollha tal-MCAS li ġabu MQF level 3 fil-Malti li huwa l-istess pal-MQF level 3 tas-sekk Malti għal dawn l-aħħar 9-10 snin li uħud minnhom sabu impjieg bih
anki soldati, anki pulizija, oħrajn komplu jistudjaw, oħrajn saħan ġabu degree u hemm min qed jagħmel anki Norbot ma li qal Ġifieri nkunu onesti, naraw x'inhu r-realtà tas-sistema edukattiva Maltija u mhux ngħidu xi ħaġa u nintennuha u ma niftħux titajnejn għar-realtajiet ta' nies li ma marrux l-università. Norbot li qal Dr. Grima ma xi ħaġa oħra li qal. Ma di rrid ngħidha, ġifieri jiena m'għandi ebda intenzjoni u wisq inqas m'għandi ebda ħsieb illi ninsolenta li xi ħadd wisq inqas l-istudenti ta' xi istituzzjoni bħal MCAS lajjen u lanqas in-nies illi fost l-oħrajn jgħalmu l-MCAS u li tkellmu magħna. Il-biża tagħkom, Dr. Grima, li naqsu insolenta lil ħadd. Il-preokkupazzjoni tagħkom, it-tħassib tagħkom, Dr. Grima, huwa li jonqos il-livell tal-Malti? M'hemmx dubju. M'hemmx dubju, ġifieri 3 eżamijiet differenti għax hemm 3 livelli differenti. Aħna m'għandniex problema li jkun hemm 3 modi differenti ta' kif tilħaq ċerti ħiliet, mhux problema dik. Ma nistgħux naqduhom f'eżami wieħed allura u dal-eżami wieħed dal-programm wieħed. Ħa nibra simplifika forsi. Spjegali, Cynthia, xi ħadd minn pajjiż barrani ġiew ta' 13 sena u nippretendu li f'sentejn dan se jġib is-sekk ta' student li ilu. Imma jekk appuntu għax mhux qed nippretendu qed ngħidu li huma livelli differenti. Stephen, appuntu għalhekk. Appuntu għalhekk. Imma dak is-student jista' jilħaq livell wieħed ta' dan il-suġġett programm ta' Malta barrin jista' jilħaq livell 2, jekk vera jaċċella jista' jilħaq anki livell 3. Aħna mhux qed ngħidu u bl-ebda mod li kulħadd se jilħaq livell 3 bħal sekk hemm min mhux se jilħu. Bħal sekk hemm min se jilħaq livell 1 u livell 2. Bl-istess mod, spiegaw li jekk hemm 40% u 30% ta' studenti li llum bis-sistema preżenti mhux qed jilqu l-livell, jew saħansitra laqqas qed ipoġġu għalih li għalija hija traġedja kbira li f'Malta studenti Maltin laqqas joqogħdu għall-eżami fl-aħħar tal-Form 5. Spiegaw li kif nistgħu nilħqu lil dawn l-istudenti jekk mhux brotta oħra, brotta li jekk inti tilħaq il-livell tieħu level 3, jekk ma tilħaqx ma tieħdux bħalsek, imma li tkun iktar relevanti għal mod ta' kif dawn l-istudenti jitalmu. Ħanikwota l-professur Arnold Cassola. F'artiklu tiegħu jgħid li dan kollu qed isir biex nollu ċifri baxxi li qegħdin nirrapportaw u allura biex eventwalment inkunu nistgħu niftaħru iżjed mal-Unjoni Ewropea li jkollna aktar studenti jidħlu f'edukazzjoni terzjarja. Sur Kakija, inti qed Le, ma rridx inġeldek maħad, jiena t-nikwota l-prof. T-nikwota l-prof Cassola. Ma fudin ma naqbilx miegħu, mhuwiex il-każ li aħna nipprovaw intejbu ċifri hija il-final hija xi ħaġa sekondarja li jalla tiġri, imma l-iskop huwa illi nilħu dawk l-istudenti li bħalissa is-sistema mhux qed tilħaqhom. Bl-Ingliż ngħidu well letting them down. U l-iskop huwa nippruvaw nilħuhom. Issa jien nifhem illi rridu nitkellmu niċċaru l-issues li forsi nkunu ċerti li mhux qed imbaxxu l-standards m'għandi l-ebda problema illi niddebatti u Imma s-sillabu diġà lest ta' dan. Assolutament mhux il-każ, tal-Malti għall-istudenti barranin. Dak learning outcomes huma lesti u again saru konsultazzjoni. Saret konsultazzjoni. Kien hemm website, jekk tidħol fil-website, il-website kien miftuħ ilu snin miftuħ u kien hemm żmien għal feedback minn għand in-nies. Jiġifieri dik il-konsultazzjoni, dak il-mod sar. Il-Ministeru biddel il-pożizzjoni tiegħu darbtejn fuq din il-kwistjoni. Darbtejn, Stephen. Jista' jkun fil-fatt 50 ġimgħat ta' iċċara pożizzjoni, allura għamilha mistoqsija, mbagħad iċċara pożizzjoni anki wara l-feedback tan-nies. Fil-fatt isu n-nisa barra ħadu l-ħsieb illi tfajna biċċa informazzjoni lill-pubbliku biex kun hemm ftit reazzjoni, mbagħad skont ir-reazzjoni tan-nies. Aħna drija. Jidiri kien il-prof Cassola li semmija darba di. Nkunu ferma kulħadd. Li fl-aħħar mill-aħħar ġiet ċarat il-pożizzjoni b'mod ċar ħafna issa
li għal-barranin, il-kwistjoni tal-Malta bħala lingwa barranin, ċara ħafna. Issa, il-mistoqsija jekk forsi ġiet komunikata aħjar, imma naħseb seta' tinħasbet aħjar. Ħaneħdu aktar telefonati minn għand is-semmija tagħna, tuni ippermettu li ftit. Ħaneħdu it-telefonati nfakru s-semmija tagħna 2291-339 jew 2291-336. Hello Radio Malta, nsellmulek. Insellmulek Radio Malta. Iva, sinjura, t-nisimaw, kajdenna. Nselmilkom, ta' għed t-tkelmu fuq l-edukazzjoni u dal-affarijiet kollha xaffarijiet. Fuq il-Malti b'mod partikolari. Fuq il-Malti l-iktar. Imma s-sinjur semma l-edukazzjoni, għax hekk ma jkollok xi edukazzjoni kif titkellem u kif dejjem xi ħaġa tajda ikun se jsir xi ħaġa għal-ġid għax jiena wieħed minn dawk li nħoss li l-affarijiet li jsiru Malta kollha għal-ġid dejjem insibu xi ħaġa negattiva. Hemm xi ħadd mill-żewġ sinjuri li għandek. Li fuq di ma jaqbilx. Jista' almenu jsemmi xi ħaġa fuq li xi jaqbel hekk jogħġbok bil-Malti titkellem, tirrispondini. Nirringrazzjawk, Sinjur, ta' telefonata tiegħek ta' dan it-tant neħdu telefonata oħra wkoll. Hello Radio Malta nsellmulek. Insellilkom, qed nieħu gost ħafna b'din diskussjoni. Ħanajdilkom jiena hekk sal-liema. U mhux tal-Malti, ta' suġġett ieħor, tal-Ingliż kont, imma jiena personali nara daw il-ħafna livelli differenti. L-ewwel il-Malti, min jitgħallem il-Malti għall-università mhux ħajitgħallem il-letteratura, il-barranin, ħajitgħallmu il-grammatika. Issa jiena fl-opinjoni tiegħi ngħid, lingwa hija tafa jew ma tafix. Jiena anke meta kien hemm paper A u paper B tal-Ingliż, għalija farsa mill-kbar. Għax la ta' paper A, għax anke l-mod kif konna mġellin nikkorreġu dal-aħħar snin u koll. Daħħar sinet najdlek ta' 12 sena dal-aħħar 10-12 sena. Ġifiri da dana fil-letteratura ma tikkorreġix il-grammatika, il-gwim telqu l-bahar, kollha telqu l-bahar. Araw il-klassijiet tal-Franċiż u tat-Taljan mhux tal-Biki. Araw il-Malti li jinkiteb fuq il-Facebook u tal-Biki. Araw l-Ingliż li jinkiteb fuq il-Facebook u tal-Biki. Ma jistax ikun li biex naraw is-suċċessi dejjem il-niżlu l-livell. Jiena di għalija għamel kif tasal għalih naqbel li hemm modi ma tfalu ma oħra. Kif tallimhom. Imma ultimately il-prodott fl-aħħar ikun l-istess. Ikun l-istess prodott tajjeb. Jew taf tikteb, jew taf lingwa jew ma tafix. Dak il-ħafna kollox nofsu jiena ma taġobni xejn. Nirringrazzjakom. Nirringrazzjawk ħafna ta' telefonata tiegħek, Sinjura, nfakrukom 2291-339 jew 6 numri tat-telefon qegħdin nitkellmu dwar il-proposta li kollna eżami tal-Malti għal-barranin tal-Malti bħala lingwa barranija li se jkun offrut għal studenti barranin surkaki qed imbaxxu l-livelli u s-sinjura li jak sal-liema qalet illi il-problema qed tkun fil-lingwi kollha pratikament semmet li kienet għallima tal-Ingliż u ma taqbilx ma dan laqas għax dejjem qed imbaxxu l-livelli. Jista' il-każ li għandna bżonn ristrutturar sħiħ fil-sistema edukattiva sekondarja b'mod partikolari. Għat li għandi rispekt bi li d-semmija, mandiġ dubju, kienet għallima valida u għek. Not attent minn sweeping statements, għalix anki huwa, disrispett u kollej numru kbir ta' studenti li, palissa ġistudjaw żgur għall-low levels u għall-A levels u għanna esperienza ta' studenti, eccellenti fil-briefing. U li nġeneralizzaw li baxxejna l-standards, naħseb Ma s-sinjura tajt għal dawn il-proposti. Iva, il-realtà hija li iktar studenti naħseb iktar minn qatt qabel qed jippruvaw ikomplu jistudjaw, iktar studenti qed ikomplu jistudjaw fil-livell post-sekondarju, jiġifieri ovvjament fil-passat kien numru forsi iktar ristrett ta' studenti li s-sistema edukattiva kienu jagħmlu suċċess minnu. Illum qed ikun hemm iktar studenti u dak huwa pożittiv. Imma mbagħad x'livell qed ikun? Għax is-sinjura semmejtu għandha raġun, naħseb kulħadd juża l-mezzi soċjali, l-Facebook u qalet taraw il-livell ta' Ingliż miktub, il-Malti miktub. Naraw ukoll kitba tajjeb ukoll ġifieri. Sakemm se jkun hemm studju ċar ħafna li għandna bżonn intejbu bla dubju iva anki studju ħanejdu iktar xjentifiċi forsi juru dan ukoll fair enough. Imma biex niġġeneralizzaw b'dan il-mod jien not fit pass lura. Li żgur u dan it-titbiliet m'hemm l-ebda ħsieb illi imbaxxu l-standards. U għandna noqogħdu anki wkoll fuq professjonaliżmu tal-għalliema, anki minħabba l-fatt li l-assessjar kif se jsir li se jkun hemm skop kbir għall-eżami, imma mhux biss se jkun hemm assessjar kontinu mill-għalliema,
Importanti li hemmhekk il-standards jinżammu u hemm modi kif tista' jinżammu. Imma l-livell mhux bil-forsa jitbaxxa x'inti semmejt illi altru ħajpoġġi għall-eżami xi ħadd li ilu jistudja l-Malti minn mindu kellu 5 snin u baqgħet jilla jistudja l-Malti u altru qed jistudja l-Malti għax ġie Malta 3 snin ilu pereżempju jrid jagħmel eżami. Li tista' ddaħħal f'sillabu ta' 3 snin għal sillabu ta' 11-il sena huwa differenti. Ma dak il-barrani qabel ma kien jagħmel xejn mhux hekk. Jiġifieri se imma allura ħankunu livell bażiku tal-Malti, livell 1, livell 2. Naħseb jien aħjar milli ma jkun jaf Malti xejn. Dak il-punt kollu, jiġifieri issa li jekk jilħaq il-livell 3 dak kif isir jilħaq ċertu livell vera ta' livell 3 u importanti jkun hemm dak il-standards, imma hemm nkunu ċari illi fis-sitwazzjoni preżenti dak il-barrani mu qed jitgħallem Malti xejn. Qabel ma ndaħħal telefonata oħra sur Kakija, jista' il-każ li wara li tidħol din is-sistema li jkollok l-eżami tas-sekk, jiġifieri tal-O-level normali, u mbagħad u l-eżami tal-Malti għal bħala lingwa barranija eventwalment wara 2, 3 jew 4 dan l-eżami tal-Malti bħala lingwa barranija nintroduxuh għal kulħadd ikun disponibbli għal kulħadd? Tista' tina assigurazzjoni għal dan? Nibda ħsieb mod ċar issa ngħidna nibda ħsieb li jsir dan. Assolutament. U laqasu l-iskop, jiġifieri jien dil-fissazzjoni li nifhimha għaliex aħna għandna dil-kutwa li din li xogħol kollu hemm marbut ma' eżami, qed twaqqa' diskussjoni f'livell minimu. Fil-realtà, l-iskop huwa li jkollok programmi differenti, dak li kif nerġa' ngħid. Ma irid isir assessjar, ħafna drabi l-eżami huwa l-mod ta' assessjar. Nagħlem il-persuni, issa l-eżami huwa mod kif tessessjar fil-ma livell ġab. Imma li naħseb jien li konna programm li barranin li palissa mu qed jitgħallmu xejn, jistgħu jitgħallmu ċertu livell tal-Malti, naħseb huwa pożittiv. Issa naħseb hemmhekk jaqbel kulħadd. Bl-ebda mod jekk mhux ħandaħlu hemm xi shortcut għall-Maltin ukoll. Assolutament mhux il-każ. Niftehmu l-idea illi ikun hemm 3 eżamijiet fl-aħħar tas-sekondarja għal l-istess suġġett mhux aħna ħriġna biha, ġifieri il-Ministeru ħareġ biha. Issa, jekk dawn it-3 eżamijiet differenti, jew metodi ta' assessjar aħna ma ebda problema illi 70% jkun eżami jew 50% jkun eżami, mhux dak assolutament mhux problema lina, aħna ma ebda intenzjoni ninsistu fuq li jkun eżami biss, assolutament fl-ebda ħin mednija fil-fatt. Il-kwistjoni hija il-fatt li aħna ħandaħlu 3 eżamijiet suppost għall-istess suġġett u suppost għall-istess ħiliet u għall-istess kompetenzi. Sejjejn lill-istudenti, jew le, sejjejn lill-iskejjel, sejjejn lis-soċjetà tagħna biex tintegra iżjed biex ikollha l-istess ħiliet f'dinja li kontinwament qed tinbidel, jew qed nilagħbu ftit bil-kliem u qed nilagħbu bil-livelli. Aħna m'għandniex problema illi il-Maltin, il-barranin jitgħallmu l-Malti jkollhom programma li għax Stephen qed jinsisti fuq il-fatt li din mhix kwistjoni ta' programm imma ta' eżami. Mhux kwistjoni ta' eżami ta' programm. Laqas aħna m'għandna problem. Il-kwistjoni tal-eżamijiet il-Ministeru qajjimha mhux aħna. Jiġifieri aħna ġifieri qed ngħid in-nies li għalmu l-Malti u n-nies u numru ta' nies li għalmu l-Ingliż, ġifieri qed ngħid. Ħanieħdu aktar telefonati minn għand is-semmija tagħna. Hello Radio Malta, nsellmulek. Nsellmulek perfettament mas-sinjura li għadha kemm ċempleti tkellmet fuq il-Malti miktub. Issa ngħid il-Malti mitkellem u anke miktub fuq ix-xandir. Darba fi programm partikolari suġġett kien fuq is-sajjieda u flok ma xiex is-sajjieda iseffu wiċċhom, isaqfu wiċċhom dideret fuq l-iskrini ġifieri. U waqt l-aħbarijiet iqpaw magħna jibdlu l-konsonanti, il-Malti mitkellem għall-ħares tisma' t-tfal jitkellmu l-Malti. Ma nafx kif l-allima ma jikkoreġuhomx għax jien għandi 4 neputijiet, xbajt nikkoreġihom biex jitkellmu Malti tajjeb, imma jerġgħu l-istess għax hekk jisimgħu l-sħabhom u ma jikkoreġuhomx fl-iskola. Nirringrazzja. Il-Malti mitkellem misna l-iktar li naraw kif ħanirranġaw. Nirringrazzja. Grazzi ħafna, Sinjur, tal-kommenti tiegħek, Dr. Griba. L-eżami tal-O-level tal-Malti illum għandu komponent u ilu ħafna snin li għandu dan il-komponent tal-Malti orali.
Issa, il-kwistjoni tal-livelli u tal-Malti li qed nużaw illum meta nitkellmu meta niktbu jiena għadni diżappuntat Stephen li inti qed li aħna qed ninsulentaw lill-istudenti li qed jistudjaw il-MCAST, il-Malti fil-livell li għadni diżappuntat biha. X'jien naħseb l-insult lill-istudenti huwa illi tajdilhom illi ħatamel eżami differenti u ma tajdilhomx illi il-kontenut se jkun differenti u l-livell se jkun differenti. Tajdilhom isma' inti il-ħaqt inti ksibt dan l-ammont ta' għarfien. Meta fil-fatt ma kisbux. Jiena naħseb ir-responsabilità kbira tagħna Stephen hija li nagħmlu minn kollox. Jekk hemm bżonn inbidlu danki drastikament il-modi kif nagħmlu. Imma jien m'iniex espert fuq hekk u ma esperti nies oħrajn li jekk hemm bżonn inbidlu l-modi kif nagħmlu biex dawk l-istudenti veru meta jkollhom fuq iċ-ċertifikat tagħhom livell 3 fil-livell vera jkun livell 3 u fil-qari u fil-kitba u fis-smieħ u fid-diskors f'kull hemmhekk aħna nkunu qed ninsulentaw. Letteratura se tkun inkluża pereżempju sorkatija. Tista' ssib modi differenti, mhux neċessarjament kif forsi kif differenti. M'iniex espert fil-letteratura, ma żgur kulħadd jaf li hemm modi u tipi ta' letteratura differenti li jista' jkun iktar relevanti għal ċertu studenti. Dawn it-tliet programmi ħajkunu offruti fil-livell sekondarju biex imbagħad student ta' 15-il sena meta jispiċċa l-Form 5 se jkollu l-għażla. Ġifieri se jrid jagħmel l-għażla minn qabel meta jkun għadu Form 3 li ma' programm ser jieħu. Iva, probabbilment dik se tkun ir-rotta bil-forsi tkun hekk għaliex il-programm jibda minn fuq. Partikolarment tas-sek jibda minn Form 3 passer. Nistgħu niġu fi stadju fejn ma jkollniex studenti li jridu jpoġġu għas-sek li għandna llum? Le, assolutament mhux il-każ, għaliex l-iskop tal-Malta lingwa barranija ċara li hija l-barranin biss. Hemm inti għattinna li hemm il-Malti prattiku wkoll. Għal-Malti applikat huwa ċar ukoll li dan se jkun biss għal dawk l-istudenti li jixtiequ jkomplu fil-linja vokazzjonali l-MCAS jew ITS, full stop. Jiġifieri hija ċara dan il-mod. Issa, nerġa' ntenni importanti nkollna għarfien sew meta tal-qafas Malti tal-kwalifiċi. Meta nitkellmu l-livell 3, nerġa' ngħid bl-ebda mod biex inti tikseb dak l-għarfien, dak il-ħiliet u dak il-kompetenzi li jissemgħu hemmhekk, wieħed bil-fors irid iġib jagħmel is-sekk Malti biex jilħaq dak il-livell 3 tal-Malti. Hemm modi oħra kif wieħed jista' jilħaq dawk il-ħiliet u fil-fatt fl-MCAS hekk jiġri. U li tajt li mhuwiex livell 3 għaliex iddeċidejna li mhux livell 3, naħseb qed tinsulenta b'rispett kollu in-nies li għaddew minn din is-sistema u għaddew minn din is-sistema kieku m'għaddewx b'suċċess ngħid m'għaddewx b'suċċess, imma numru minnhom u mhux kollha għax hemm numru minnhom li ma jgħaddux anki b'din is-sistema, numru minnhom permezz din is-sistema sabu xogħol u numru sew minnhom komplew jistudjaw, numru minnhom ġabu degrees u hemm qed ikompli anki f'masters u anki PhDs. Jiġifieri ejja nkunu fair ma' kulħadd. U hemm nkunu nafu sew x'qed ngħidu meta nitkellmu fuq qafas Malti tal-kwalifiċi. Il-livell 3 mhuwiex biss is-sekk Malti, hemm modi oħra kif tista' tilħaq livell 3 fil-ħiliet, il-kompetenzi li hemm f'dak il-livell mhux bil-fors permezz ta' rotta waħda. Ħanieħdu aktar telefonati. Ħallew Radio Malta nsellmulek. Nerġa' nsemmilkom jiena dax ma naħsibx li qed nifhem. Għajdilna senju. Jiena għext 5 snin l-Ingilterra pereżempju. Naf illi biex integrate. Biex integrajt ruħek. Integra u tkun kapaċi tifhem u tikteb xi ħaġa elementari bl-Ingliż u tikkomunika, ituk ċertifikat illi int wasalt f'dan livell. Ma nara assolutament xejn ħażin fiha ħinti. Issa dena fi kwalinkwa ħaġa anke għad-dipartiment tal-gvern fejn fjena f'kumpanija. Jekk għandi ċertu edukazzjoni se nilħaqsaw jien. Jekk mmur oltre għandi ċans nimxi iktar. U jien naħseb illi dina hija pass biex forsi nintegraw iżjed il-barranin li għanna fil-pajis. Issa ma nafx nixin ħawwa, biex nifemeta. Nirringrazzjawk, Sinjur, ħajwix bek Dr. Grima dwar dan. Dr. Grima, mux tajba li konna il-barranin illi kollom level bażiku ta' Malti? Bla dubju, aħna kompletament favur
illi l-barranin f'Malta, anzi aħna stess inħeġġu ħafna u naħdmu ħafna f'dal-qasam, li l-barranin f'Malta ikollhom għarfien kemm jista' jkun tajjeb li jilħqu l-ogħla livell possibbli għalihom fil-taħdid, fil-kitba, fil-komunikazzjoni bil-Malti. Bla dubju, aħna l-ixju tagħna, l-kwistjoni tagħna mhijiex fuq hekk, anzi aħna nemmnu ħafna li il-Malti bħal l-Ingliż it-tnejn li huma jridu jkunu mezzi ta' komunikazzjoni f'Malta biex aħna nkunu nistgħu nitkellmu anki f'livell li ma' xulxin. Il-kwistjoni hija x'tip ta' ċertifikazzjoni se tagħti. Mela, ninsisti, il-punt huwa diġà teżisti sistema fl-Ewropa li aħna nieħdu sehem fiha. Jien pereżempju, meta kbirt arġajt bdejt nistudja l-Franċiż u kont nagħmel l-eżamijiet biex niftehmu tal-Alleanz Franċeż. Meta ilħaqt il-level B1 tawni ċertifikat tal-B1 ma qalulix li għandek C2, ma qalulix li għandek O-level, qalu li għandi B1. U dejjem imxejt mal-livelli differenti li l-ħadd. Ma ħawdulix moħħi, ma qalulix inti qed tagħmel O-level jew biċċa O-level jew speċi ta' O-level, hemm sistema Ewropea timxi ma' daw il-ħiliet li trid tilħaq fi kwalunkwe lingwa li tistudjaw daqshekk. Aħna nistgħu nadottaw din is-sistema li diġà teżisti għal barranin li se jistudjaw il-Malti. Naturalment se jkun hemm barranin illi fil-primarja diġà ħajkunu qed jitkellmu bejniethom bħalma smajna ħafna eżempji f'dawn il-ġranet Taljani, żewġ aħwa Taljani li jitkellmu bejniethom bil-Malti biex ommhom Taljana ma tifhimhomx pereżempju, jew Ukrajna li titkellem fuq l-aħbarijiet u ma tkunx taf li hija Ukrena taħseb li hija Maltija. Imma ovvjament kif qal Steve mhux kulħadd se jilħaq dan livell anki jekk speċjalment anzi jekk jidħol fis-sistema edukattiva aktar tard fis-sekondarja pereżempju. Ġifieri hemmhekk se jkun hemm il-possibilità l-oħra, pereżempju tas-sistema li teżisti tal-framework il-qafas Ewropew. U mbagħad hemm il-kwistjoni l-oħra tal-Malti applikat. Il-mistoqsija tiegħi hija din, Stephen. X'se jkun hemm fil-Malti applikat illi diġà jeżisti fil-flow level tal-Malti u x'mhux se jkun hemm. Bħala ħiliet qed ngħid. Il-punt jekk aħna nitfgħu rasna fil-ramel u ngħidu li s-sillabu tal-Malti, pereżempju tas-sek, huwa validu għal kulħadd, naħseb qed nitfgħu rasna fil-ramel. U dan mhux qed ngħidu jien. Fi semmejt l-Ewropa, taf li kien hemm rapport mill-Kunsill tal-Ewropa fl-2015 fejn fuq il-tagħlim tal-lingwi f'Malta fejn ikkritikaw huma stess li kif huma mfassin is-sillabi u l-assessjar tal-tagħlim jista' jkun qed joħnoq l-iżvilupp tan-numru ta' studenti. Jiġifieri huma stess ipproponu li jkun hemm rotta alternattiva tat-tagħlim tal-lingwa Maltija f'Malta u dan sar f'rapport tal-Kunsill tal-Ewropa minn esperti fit-tagħlim tal-lingwi u naħseb huwa punt illi min qiegħed on the ground fl-iskejjel qed jarah bajnej kuljum. Min qiegħed on the ground wara l-iskejjel f'livell postsekondarju f'ċertu istituzzjonijiet qed jarah on the ground kuljum. L-idea tal-tagħlim ta' Malti applikat huwa nippruvaw nindirizzaw dawn l-istudenti moħbija illi l-sistema preżenti u s-sillabu preżenti mhuwiex qed jilħaqhom. Issa ħanerġa' ngħid u nerġa' ntenni naqbel 100% li l-standards għandu jkunu hemmhekk. Jiġifieri nerġa' ngħid u nerġa' ntenni li dan ma jfissirx li kull student se joħroġ b'livell 3 anki f'dan is-suġġett se jkun hemm mhux se jilħu laqas. U mhux tajjeb imma dik hija r-realtà ta' sistema li qatt mhux se tkun 100% perfetta. Imma li konna rotta li tkun iktar relevanti għal dawn l-istudenti li bħalissa is-sillabu preżenti li għal diversi raġunijiet. Per eżempju, Stephen, x'se jkun differenti? Jekk niftħu il-mod ta' kif hemm enfasi kbira fuq ċertu tip ta' letteratura, per eżempju, ovvjament il-letteratura importanti, imma ċertu enfasi fuq ċertu tip ta' letteratura. Ġieli l-kwistjoni kollha hija fuq il-letteratura. Le għax il-Ministru kien diġà prova jneħħi il-letteratura mill-level tal-Malti. Jekk tara l-Learning Outcomes Framework u Learning Outcomes li nkitbu fuq il-Malti u fuq pressjoni tal-lobbying ta' ċertu affarijiet li jiddaħlu b'ċertu dettall eżaġerat, naħseb again
turi il-natura tal-problema. Ġifieri Malti applikat mhux se jkollu letteratura, mhux kif qed inti qabel. Imma imma Stephen, ma tfajx il-klim u mhux qed li l-insulentajt lill-istudenti iktar minn hekk. Le mhix opinjoni. Hija opinjoni tiegħi mhux qed tfak Stephen, x'se jkun hemm differenti fil-Malti applikat. Tini ċansa wieġbek issa please. Għax ma interrompejtek tini ċansa wieġbek. Jien ma tfajt lebda klim fħalek, jiena tajt l-opinjoni tiegħi fuq dak li għattinti. U nerġa' ntenni li inti qed twaqqa' livell 3 li għatti l-emkas fil-Malti, ma naħsibx huwa ġust. Meċċekki. Issa, tieni punt, fil-Malti applikat, mhux qed ngħid mhux se jkun hemm letteratura, imma l-mod ta' kif jiġi mallem u x'tip ta' letteratura jkun hemm, x'tip ta' tekst jintażlu, jista' jsir mod differenti kif fil-fatt qed isiru f'programmi oħrajn. Hija ċara. Issa, dik hija realtà naħseb l-iktar mod faċli li nibqgħu bi-status quo kif inhi, bi-status quo kif inhi ir-riżultati għal-numru ta' studenti ili naħseb huwa it-tmien tagħna bħala edukaturi nippruvaw Ħaninterrompi ftit. Dr. Grima, ħaninterrompi ftit jiena wkoll hawnhekk Sur Kakija. Nistgħu allura kif qal anke Dr. Grima aktar qabel f'dis sistema nintroduċu s-sistema Ewropea ta' klassifikazzjoni tal-ħiliet tal-lingwa, ġifieri għal-barranin ekku. Hija idea interessanti di qatt ma saret imma laqqas għal-lingwi Malti, l-lingwa Maltija, l-lingwa Ingliża jew lingwi oħrajn, ġifieri hija xi ħaġa wieħed jista' jesplora imma nkunu ċari illi fl-ambitu tal-qafas Malti tal-kwalifiċi hija diffiċli din is-sistema tidħol fil-mod ta' kif nistruttura. Biex inkompli fuq Dr. Grima, se jkun differenti bejn il-karta tas-sekk li għandna llum, jiġri low level tal-lum, u l-Malti applikat, il-Malti prattiku. L-ewwel net il-programmi kollha, l-SSR se jinbidlu kollha kemm huma, anki tas-sekk, jiġifieri l-enfasi biss fuq eżami jew nkella enfasi kbir fuq eżami se jonqos. Jiġifieri se ssir reviżjoni tas-sekk ukoll. Se jkun hemm l-eżami ħajba hemmhekk, se jibqa' nagħta l-importanza percentaġġoli, imma se jingħata iktar importanza wkoll l-assessjar kontinwu matul it-3 snin tas-suġġetti. Naħseb hija xi ħaġa pożittiva u għandha tgħin l-istudenti iktar jiġu assessjati. L-eżami tal-Malti prattiku. L-eżami tal-Malti prattiku. Se jkollu letteratura. Meta jiġu ċarrat diskussjonijiet, se jkun hemm is-syllabus panel taħt li ma' struttura ħassir qed jisiru diskussjoni bħalissa li se jfasslu dan il-programm mibnija fuq l-esperjenzi li hemm diġà f'postijiet oħra fosthom l-hemm. U jekk wieħed ipoġġi għall-eżami tal-Malti prattiku, se jkun jista' bih jidħol sixth form kif inhu low level tal-lum? Diġà ċarajt, ġifieri neġenten dak li għal-agent li hija deċiżjoni tal-receiving institution, imma f'dan il-każ mod ċar min se jgħażel Malti applikat, l-iskop huwa mod ċar għal dawk l-istudenti li se jitlu fir-rotta vokazzjonali. Minna ħatakom, imma l-istituzzjoni tista' tiddeċiedi. Aħna niftu diskussjonijiet ma se nimponu ma daw żewġ istituzzjonijiet importanti fil-pajjiż biex jaraw li jagħmel sens għalihom li xi ħadd jista' jitolbihom. Fi mhux xi ħaġa li ħan id-deċidejja jien jew se jiddeċidejja ministru se jkun hemm diskussjonijiet ma' dawn. Ma jista' fil-każ li għata pitada sena sentejn oħra is-sekk isir irrelevanti allura. Jekk l-istituzzjonijiet terzjarji. Fuq 3 eżamijiet għal ċittadini Maltin tal-istess suġġett il-lingwa nazzjonali. Biex tidħol sixth form. Jekk sixth form jiddeċiedu li l-Malti applikat huwa jista' ma nafx realistika imma ma nafx assolutament realistika li tkun hekk, imma jekk id-deċiżjoni ta' dik tal-Università ta' Malta hija hekk, sinjali hemm xi raġuni valida u qed huma ċerti li hemm livell standard għal dak il-lobbying irid isir mal-Università ta' Malta biex iħallissek. Din hija kwistjoni. Is-sekk ħankun skużani, ħaniċċara. Is-sekk Malti, is-sekk kollu kemm ħajibqa' ħadkun ċara. ħajibqa' ħadd ma qalli mhux qed jista' jinfthem biex niċċara li qalet jista' forsi tinfhem hekk. Dak is-sekk ħajibqa' kif inhu li ħajkun hemm li qed nipproponu li jkun hemm rotta oħra li mhijiex is-sekk hija differenti, ċertifikazzjoni differenti illi twassal. Żewġ eżamijiet oħra tngħidu, wieħed għall barranin u wieħed għall Maltin li jagħmlu l-Malti prattiku, l-Malti applikat. Aħna nemmnu
illi l-istudent bħal f'kull pajjiż fid-dinja, l-istudenti kollha Maltin irridu ngħinuhom, naħdmu magħhom. Jekk hemm bżonn naddattaw il-mod kif nagħmlu u anki dak li nagħmlu, imma dan diġà sar ta' ġifieri il-bidla kbira li saret fil-livell ordinarju tal-Malti, flow level tal-Malti ftit snin ilu, kienet bidla importanti ħafna u l-istudenti laqwa tajjeb. Mhux qed ngħid li perfett dak l-eżami, imma ċertament illi jistenna illi wara 11 sena l-iskola l-istudenti jkunu kapaċi jaqraw test interessanti daw 16 sena ta' uħud minnhom deħlin fid-dinja tax-xogħol, oħrajn sejrin l-EMCAS, l-ITS, sejrin l-Università, se jborru barra minn Malta, importanti li jkollhom ħiliet bażiċi ta' għalhekk ngħidulu livell ordinarju, ġifieri ħiliet bażiċi. Inti għandek kompetenzi bażiċi f'din lingwa. Innotaw illi ħafna minn dan id-diskors qed isir fuq il-Malti biss. Ġifieri jiena anke dik tħassibni, imma aħna nemmnu illi kulħadd għandna naħdmu biex kulħadd ġej minn fejn ġej u minnu qed ngħid tal-Maltin jew dawk li ilhom ħafna il-barranin li ilhom ħafna Malti. Għandhom jitħarġu biex ikollhom kompetenzi bażiċi. Wara l-iskola obbligatorji, wara l-5th form, wara li għalqu 16 sena, u mbagħad jistgħu jitalmu il-Malti tal-inġinerija x'waħda mill-affarijiet li jgħidulna l-għalliema tal-EMCAS, pereżempju, hija illi hemm studenti illi ibatu fis-suġġett li qed jistudjaw l-inġinerija jew insomma suġġetti differenti minħabba l-lingwa. U fil-fatt waħda mill-proposti ta' dawn l-għalliema li qegħdin fl-EMCAS illum tant aħna nirrispettaw l-opinjoni tagħhom u tal-istudenti li qed jgħixu realtà li hija importanti ħafna f'pajjiżna, illi jridu illi l-Malti jintuża iżjed. Jiġifieri dawn għandhom bżonn kompetenza ikbar għax għandhom bżonn din il-lingwa biex jitalmu iżjed is-suġġett, il-vokazzjoni li qed jistudjaw biex ikunu esperti fiha. It-tieni ħaġa, il-proposti tal-Kunsill tal-Ewropa. Waħda mill-affarijiet illi qal dak il-board, dak il-grupp ta' esperti li ġibna mill-Kunsill tal-Ewropa u li semma Stephen qabel, waħda mill-affarijiet li qali li hemm bżonn illi ċerti suġġetti biex nilħu iżjed studenti Maltin u biex li studenti Maltin ma jibqgħux ibatu fis-sistema ta' nagħmluhom iktar bil-Malti. Il-Ministeru mhix il-hemm għax li wkoll kienet proposta ta' dak il-board dawk l-esperti tal-Kunsill. Il-matematika pereżempju jkun mallem bil-Malti pereżempju. Aħna mhux qed ngħidu il-Malti irid iwarrab l-Ingliż, anzi bil-maqlub għalhekk kien hemm ħafna nies tal-Ingliż li qablu magħna u ffirmaw isimhom mal-istqarrija tagħna. Aħna nemmnu li għandna bżonn soċjetà bilingwi u jien ngħid anki bħiliet f'lingwi oħrajn għax aħna qed ngħixu f'dinja fejn il-ħila fil-lingwi hija ħila kruċjali għal kulħadd, għal parrokkier, għal mechanic, għall-inġinier, għal kulħadd. Sokakija. Biex inkompli fuq li għal Adrian, naħseb fuq l-EMCAS nifhem xi ħaġa u naf xi ħaġa u appuntu għaliex il-student tal-EMCAS għandhom bżonn iktar ħil fil-lingwa. Din il-proposta hija validissima għal dawk it-tip ta' studenti illi għada pedada jitlu fil-rotta vokazzjonali. Palissa qed jitlu fil-rotta vokazzjonali wara jispiċċaw mill-iskola mingħajr mhux necessarjament ħanajdu hekk għax min għandu mingħajr il-Malti fil-livell 3 u jerġgħu jagħmlu sena sentejn l-EMCAS biex jilqu dak il-livell. U nerġa' ngħid huwa livell 3 skont il-qafas Malti tal-kwalifiċi daqs is-sek O level. L-iskop ta' din il-bidla hija biex mill-awla mill-bidu meta għadhom l-iskola. Dik l-ewwel punt fuq il-Malti applikat. Fuq it-tieni punt tal-Malti għall-lingwa barranija, naħseb is-semmieħ l-aħħar semmieħ poġġija mod sempliċi u tajjeb ħafna xemm ħażin illi li aħna nintegraw iktar Ma dik naħseb li naqblu għax Dr. Grima qal li jaqblu wkoll. Ma nistax nifhem x'inhu l-issue waqt li tal-Malti applikat iva nistgħu niddiskutu għaliex forsi nispjegaw iktar. Malti bħala lingwa barranija naħseb hija xi ħaġa pożittiva. Naħseb li qabilna Dr. Grima. Il-kwistjoni hija li inti ma tistax tgħid illi daw it-tnejn min-nies illi għandhom
wieħed għandu ħafna iżjed ħiliet mill-ieħor tajt li għandhom l-istess livell. Fl-aħħar net sur kakija hemm bżonn ta' aktar konsultazzjoni ma' qdiet tal-Malti mal-Università ta' Malta u tal-Ingliż ukoll. U mhux l-Università biss, U anki nies tal-Malti li jgħalmu fil-fakultet oħrajn, fil-fakultet ta' edukazzjoni li għandhom ukoll esperjenza edukattiva. Li naħseb forsi jistgħu jagħtu wkoll il-viewpoints tagħhom ukoll. Hemm bżonn ta' aktar konsultazzjoni minn tal-Ministeru. Konsultazzjoni dejjem importanti, anzi hija kruċjali. Jien l-appell tiegħi huwa illi kulħadd imma tkun miftuħ li jisma' u jisma' u jara mill-lenti ta' dawk l-istudenti u dawk iż-żgħażagħ li qegħdin moħbija fis-sistema u li forsi min jgħallem fl-università forsi ma jataqax magħhom kull jum da skemm ta' mhux neċessarjament li kulħadd ħajaqbel mhux vera. Naħseb anke fuq affarijiet bażiċi hemm min ma jaqbilx. Dix l-esperjenza kbira li għandek inti ma jfissirx li ma interessanix u ma nagħtix każ u ma nismax l-esperjenzi ta' daw. Da żgur li nisimgħu ma tarax. Jiena nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna għal dan il-programm il-Post ċittadini llum fuq Radio Malta fejn tkellimna dwar il-Malti u l-proposti li jkun hemm eżamijiet oħra tal-Malti minn barra s-sekk. Nirringrazzja lil mistiedna li kellna magħna fl-istudju llum Mr. Stephen Kakija, Direttur Ġenerali tal-Edukazzjoni, kif ukoll lil Dr. Adrian Grima, Senior Lecturer fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Jiena nfakkarkom li l-programm il-Post ċittadini kompli għada tkunu fil-kumpanija ta' Tonio Bonello, għada ma' Tonio fil-fatt se jkollna l-ex assistent kummissarju tal-Pulizija Josie Brinkat, ta' spiss nisimgħu b'inċidenti fit-toroq tagħna kultant nafu li jkunu fatali wkoll. Tonio se jkun qiegħed jistaqsi x'qed jikkawża dan, issa anke li daħlet is-sistema tal-punti għas-sewwieqa kollha. Kemm din qed tkun effettiva sabiex ikollna aktar sigurtà fit-toroq tagħna. Dan kifet fil-programm il-Post ċittadin fl-imkien mal-ex assistent kommissarju tal-Pulizija Josie Brinkat fuq Radio Malta għada l-ħamis fit-3:30 ta' wara nofsinhar dejjem bis-sem tagħkom issemmi anke permezz tat-telefon. Jiena minn ħati għaj kifet tilkom anke fil-bidu tal-programm ser nibda nkun magħkom kull nhar ta' erba' f'dan il-ħin b'mistiedna differenti b'suġġetti differenti fil-fatt bħallum ġimgħa se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-faċilità korrettiva ta' Kordino anke dwar is-sistema tal-parola li jkunu miegħi bħallum ġimgħa nhar l-erba' dejjem bejn 3:30 u l-5 ta' wara nofsinhar fejn se nkunu qegħdin niddiskutu il-faċilità korrettiva ta' Kordin. Min naħa tiegħi Sintja Zirafa nirringrazzjakom tal-attenzjoni nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba.